Ebda due diligence qabel inbijaw it-tliet sptarijiet lil Vitals, kumpanija bla esperjenza ta' xejn, kellha biss 1000 euro u mingħajr assi ħadd ma fittex fuq ramtu muruli, ebda sptar jew klinika qatt ma tmexxew minn Vitals, konferma ta' dak kollu illi kien ilu jgħid snin il-Partit Nazzjonalista. Dan kollu kien konfermat fil-qorti miċ-chairman illi mexxa l-bord tal-evalwazzjoni u l-aġġudikazzjoni tal-beħ tal-isptarijiet lil VGH. Ma sar ebda due diligence ta' xejn fuq il-kumpanija fuq in-nies wara dan il-proġett. Din il-kawża nfetħet mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija nnifsu sabiex il-poplu jieħu lura it-tliet sptarijiet li nbijaw mill-Gvern Laburista u li għalihom qed noħorġu flejjes kbar. Bil-bord iserraħ rasu li jekk xi ħaġa tmur ħażin, il-Gvern suppost kellu jħassar il-kuntratt. Xut wara l-ieħor, minuta wara minuta ta' din ix-xhieda hija evidenza, testimonjanza sad ta' dwejjaq li l-poplu Malti, il-Gvern ċertament issa f'dik id-deċiżjoni ma ċerta ruħu xejn illi l-poplu ma jistarax, ma jiġix misluħ, ma jiġix imġiela ħallas il-miljuni għal xejn bebda ċertazzjoni illi għall-inqas jew xi ħaġa lura. Fix-xhieda illi ta' Manuel Castagna ta' Nexia BT illi kienu illi tal-parir lill-Gvern biex jinnegozja ma' Vitals, intqal illi kull ma għamelu kien biss li emmen li Vitals kellhom proposta tajba u żewġ bidher oħra kienu ġew injorati. Meta mistoqsi diversi drabi mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u anke mill-avukat Edward De Bono dwar xi jaħseb fuq dak li ġara wara li ġie siġillat dan id-deal, Castagna stqar illi kienu huma li marru żmerġ. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal illi quddiem dawn il-fatti kollha il-Prim Ministru qed jibqa' ma jiġixxix. Roberta Bela mhux qiegħed hawn miegħi jiġġieled għal Maltin, mhux qiegħed hawn miegħi jiġġieled biex inġibu l-isptarijiet lura. Alla ħajra l-kontratt, alla ħajqabbad l-esperti. Nispera li ma jqabbadx esperti kif tqabdu biex taw il-kontratt. Għatta parsi, esperti, sewa. Emma l-fejn nagħmlu ġifieri snin hawnhekk biex jirnexxin aħna biex jirnexxilin bħala l-kap tal-Oppożizzjoni nġibhom lura u nifqu nħarsu l-miljuni. Adrian Delija jinsisti li se jibqa' determinati li jġib lura l-isptarijiet li huma tan-nies, sptarijiet li għalihom il-poplu għadu qed iħallas il-miljuni. Għandu jiġi terminat il-kontratt